Illum eżistijaj sejrin nirriflettu flimkien ftit fuq il-ferħ veru eżistijaj, mu speċjali kif jippreżentawlna San Franġisk tas-Sisi. San Franġisk faċilment ħafna nies jassoċjawh mal-ferħ, però illum nixtieq naqsam magħkom x'kien dan il-ferħ u x'kien is-sigriet tal-ferħ tal-Franġisku tal-fqajjar tas-Sisi. Biex nagħmel dan nixtieqkom tisimgħu ftit rakkont mhux twil ħafna li jinsab f'dawk li ma magħrufin però mhux biss imma wkoll fil-fjuretti ta' San Franġisk, propju il-kapitlu 8. Nixtieqkom tisimgħu dan ir-rakkont imbagħad wara anke nirriflettu ftit dwaru. Mela kienet ix-xitwa u San Franġisk fil-imkien ma' Fra Leone biex ngħidu kien konfessur u segretarju ta' San Franġisk. Kienu mexjin minn Perugia lejn Santa Marija tal-Anġli, magħrufa bħala l-Porsunkola. Il-ksieħ kien ixoq il-Adam u tnejn kienu maħqura bih. San Franġisk sejjaħ il-Fra Leone li kien miexi ftit il-qudiem u qallu hekk: Fra Leone, ukoll kieku l-patrijiet minuri tad-dinja kollha kellhom jagħtu eżempju kbir ta' qdusija u jkunu ta' edifikazzjoni, b'dana kollu ikteb u nnota tajjeb li l-ferħ perfett ma jinstabx f'dan. Komplew mexxin ftit il-qudiem u San Franġisk sejjaħlu għat-tieni darba: U Fra Leone, li kieku xi ħadd mill-patrijiet minuri, ġifieri patrijiet Franġiskani, kellu jagħti d-dawl it-torox u l-mixi li tsopob, il-kelma lil-muti u ħaġa aktar tal-aġib qajjem għall-ħajja l-mejtin li kienu ilhom 40 fil-qabar, ikteb li l-ferħ perfett ma jinsabx f'dan. Wara ftit passi oħra San Franġisk qajjed aktar bil-qawwa: U Fra Leone, li kieku xi ħadd mill-patrijiet minuri kellu jkun jaf l-ilsna kollha u jkun jaf ix-xjenzi kollha u l-kodba mqazza, hekk li jkun kapaċi jagħmilha ta' profeta u jagħti tarif ċar mhux biss dwar dak li għandu jiġi fil-ġejjieni, imma wkoll jaqra fil-kuxjenza u l-imħuq tal-bnedmin, ikteb li lanqas dan ma jkun il-ferħ perfett. Imxew ftit ieħor San Franġisk sejjaħ minn ġdid bleħen aktar qawwi: U Fra Leone, ħarufa ċkejkna ta' Alla, imqar li xi ħadd mill-patrijiet minuri kellu jitkellem bleħen ta' anġlu u jkun jaf il-mixja tal-kwiekeb u l-qawwa mediċinali tal-xejjex u jikseb tarif dwar it-teżori kollha tal-art u jkun jaf il-kwalitajiet tal-asafar u tal-ħut u tal-annimali kollha u tal-ġeber u tal-ilmijiet. Ikteb li mhux f'dan kollu jinsab il-ferħ perfett. Terġa' wara ftit San Franġisk sejjaħ bajta qawwija: U Fra Leone, li xi ħadd mill-patrijiet minuri kellu jkun jaf jipriedka tant tajjeb, hekk li jdawwar għall-fidi ta' Kristu lil daw kollha li m'għandhomx fidi fih, ikteb li lanqas f'dan m'hemm il-ferħ perfett. Sanattant laħqu mxew żewġ tmieli jitkellmu l-ħin kollu b'dan il-mod. U Fra Leone maġġa għall-aħħar staqsih qallu: Missier, nitolbok ġeħalla li tgħidli fejn jinsab il-ferħ perfett. U San Franġisk ta' din it-tweġiba: Meta naslu Santa Marija tal-Anġli, ġifieri Porsunkola, imxarbin asra bix-xita u nġazzati bil-kesħa u konna tajn u mejtin bil-ġuħ, immorru nħobtu fuq il-bib tal-post. U l-portinar kollu rabja jiġi u jgħidilna: Min intom? U aħna ngħidulu: Aħna tnejn minn ħutkom. U jgħidilna: M'intomx tgħidu l-verità, intom żewġ brikkuni ridduru tingannaw id-dinja u tisirqu l-karità li qalu l-foqra. Itilqu minn hawn. U jibqa' ma jiftenniex u jħallina barra l-borra u l-ilma u jkollna ngħaddu l-lejl fil-kesħa u fil-ġuħ. Imbagħad kemm il-darba aħna jirnexxinna nsofru bis-sabar dawn l-uffiżi u dik il-moħqrija u l-imġiba ħażina magħna mingħajr ma nitħawdu mingħajr ma noqogħdu nilmentaw kontrih u naħsbu bl-umiltà kollha li dak il-purtinar li narrafna s-sewwa minn aħna u li kien għandna li ġenna jitkellem kontra tagħna: U Fra Leone, ikteb li hawn jinsab il-ferħ perfett. U li kellna nibqu nħabtu u joħroġ barra kollu mħawwat u jkeċċina bi kliem iebes u daqqiet ta' ħarta bħalli kieku konna xi nies li maħna tajbin għal xejn li biex indejqu l-ħadd ieħor jgħidilna: Itilqu minn hawn ħallilin mill-ar, morru sibu kien fil-Lazzarett għax hawn la se tiklu u lanqas se torqdu. Li kellna nsufru dan kollu bis-sabar u bil-ferħ u nibqgħu bid-bissima: U Fra Leone, ikteb li hawn jinsab il-ferħ perfett. U li kieku aħna x'mifnijin mill-ġuħ u mill-kesħa u mill-biża tal-lejl li diħel ġmienu,
Kenna nerġu nħabtu mill-ġdid u ngħidulu u nitolbuha l-imħabba ta' Alla bid-dmuħi ġelben minn għajnejna biex jiftħinna u tal-anqas idaħħalna ġewwa u dak aktar imaddab u mfixkel minn qabel jgħid dawn huma nies li dejquni u huma tajbin għal xejn u jien se nħallashom kif ħaqhom. U joħroġ barra bil-bastun bil-ponot u jaqbadna mill-kappoċ u jitfana mal-art u jkebbibna qalb il-borra u jibda jsawwatna bil-ponot dak il-bastun li kienna nsofru dan kollu bis-sabar u bil-ferħ u noqogħdu naħsbu fuq id-batijiet li għadda minnhom Kristu l-imbierek u fuq li aħna nsofru għall-imħabba tiegħu. Leone ikteb li hawn u f'dan jinsab il-ferħ perfett. Iżda isma' l-konklużjoni ta' kollox fra Leone. Fuq il-grazzi u d-doni kollha tal-Ispirtu Santu li Kristu jagħtina hemm ir-rebħa fuqna nfusna u li għall-imħabba ta' Kristu inġarbu d-batijiet, inġuri, l-umiljazzjonijiet u dwejjaq. Għax fid-doni l-oħra li Alla kollha kemm huma aħna ma nistgħux niftaħru għax mhux tagħna imma ta' Alla. U għalhekk l-Apostlu jgħid x'għandek li ma natalekx u jekk ingħatalek il-Alla tiftaħar bħalli kieku ma natalek xejn. Imma fis-salib tat-tiġrib u tan-niket nistgħu niftaħru għax l-Apostlu qed jirreferi għal San Pawl jgħid ngħid għalija ma jkun qatt niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Din il-ġrajja eżistijaj magħrufa bħala l-perfetta Letizia, ġifieri il-ferħ perfett, perfetta Letizia Franċiskana. Għandha ħafna naħseb jiena x'tallim l-eżistijaj anke għaż-żminijiet tagħna u għall-ħajja nisranija tagħna. Ftit riflessjonijiet fuqha. L-ewwel ħaġa hekk bis-San Franċisk bil-kuntest li fih qed jitkellem dwar dan il-ferħ perfett huwa f'kuntest ta' mixja tal-ħajja nisranija. Fil-fatti l-eżempju li jġib biex jara jekk hemmx il-ferħ perfett, notaw li San Franċisk ma jitkellimx mill-ferħ, imma mill-ferħ perfett. Tant qed jitkellem f'kuntest ta' ħajja nisranija, ġifru mhux qed jitkellem min nies li ma konvertewx, mhux qed jitkellem min nies li għadhom ma ntaqgħux ma' Kristu f'ħajjithom, però qed jitkellem min nies li aċċettaw lil Ġesu fil-ħajja tagħhom. Mela dan huwa ħnejdu hekk l-ewwel presuppost, il-background ta' kollox li Kristu qiegħed diġà fil-ħajja tiegħek. Mhux qegħdin ngħidu mela inti qiegħed għall-bott minnu allura għandek bżonn il-Kristu biex ikollok il-ferħ. Franċisku qed imur pass il quddiem kien bniedem profond isistijej il-mod kif huwa il-Vanġelu. Il-mistoqsija hija din mela li Franċisku qed jien nagħmlu. Jien għandi l-Kristu f'ħajti. Imma billi għandi l-Kristu f'ħajti għandi l-ferħ perfett fil-ħajja tiegħi jew minkejja li għandi l-Kristu xorta waħda u nqosni xi